Good morning. Insellmilkom eżies. Ekku jiena qed nagħmel l-aħħar video mhux ta' dak li kont għamil fuq Radio Marija, qed nuża biss l-istampi li jiena biex tfajt fuq il-YouTube. Huma stampi sbieħ huwa video qasir, imma mhux li sa tisma' l-kliem, sa tara l-istampi ta' din il-qaddisa u sa tieħu xi ħint mill-ħajja tagħha. Ekku nisperaw li x-xogħol li bil-għajnuna talla għamilt hekk biex nferraħkom u flimkien naraw din il-qaddisa kbira hekk kemm qed tallimna. Jitolbuha għada Santa Teresa x'wedet. Min jitlobni jiena nitfa' l-ward ġifieri titfa' l-għajnuna min-naħa ta' Alla u titlob għalina. Allura ekku, meta jkollkom xi ċans, araw iqfu fuq xi stampa u meditaw dak kollu li qed tallimna. Insellmilkom il-Good morning. Insellmilkom eżies. Ekku jiena qed nagħmel l-aħħar video mhux ta' dak li kont għamil fuq Radio Marija, qed nuża biss l-istampi li jiena biex tfajt fuq il-YouTube. Huma stampi sbieħ huwa video qasir, imma mhux li sa